تست تخسر بشتت فيه. والله السلام. دا كم حيدوم ويقد وطن ملا كم عندهم بنوبيت نسات وايبا لدنوبيت ابو وفير مزار من الامبيتسيونيات تزوزيتو تستكمر دون قريبة السنة أحسب كل شيء عادة تتقوم كميني أنت أعلم ويجيب الكفة دامت من دونات كل الليلة الطيب قبل تطلع أرى ليكم كله سوا نيزل دون غريبل ايسو اللوج دايم في السسهين ينزل لا لا تردني فيا عندنا برا سلامين عندك بالسة جاية على الدار ولا عندي ابتت نسمة قرقير اصنا رجديد مكاش كل مرار انتاش ما بيت بالي جاية داك اللي عدت السينيور سي عمت بات مخام زويج دوم زويج ساكن ما تندهاليش كم انتو من خانو صوت او مانا باتز فرنا الله خاني شوربو ايشار برجي الكار مدو فلا فلا باتيس جيك لاويس ايلا نعمل ليش باتيس السير صح رجل يا ما نفس
Imma ċert irġiel don nommu marġiel xejn. Hekk m'għandix aħalli l-maratin daħalli biex qed nidħol ma nidħolx id-dar. Laqqas tittajt li fil-ħodujni tiżabbaħ kmieni, għax dal-jum eħlef xi ta' m'għamlitx. U r-raba kollha tajt. Jien jekk alla jrid ta' dal-wiet nitilqilha. Imma naqtaf titfief għall-fnien. Sewwa tagħmel. Wara dik ix-xita li għamlet, il-wiet ikun isaħrek biex min. Toqgħod tisma' l-għana tal-safar ukoll titenna. Jiena għandithom narab hemm isfel kollha dwieli ħawilta. Fejta f'xkul hemm batamel u xi tjubija zokkor. Intom tafu għax l-inbit li nagħtikom hawn minnu nħasru. Nobli kultant għandu xi ftit is-sejjed ma tista. Xi tittajt fuq l-inbit tiegħi. Irrid naf jien hekk għax minn għandu nbit bħal tiegħi. Ħalli ħkarm, għax ma jridx wis biex iwali ħdan. U sew fejn din laqgħat tiegħek Patist? F'dak il-wiet ili ninżel hemmhekk m'għandix għall-frasi. Għad m'għandna xini nara. Jekk m'għandekx is-siba daqs dawk siġar tal-ħarru pliem, hemm isfel kollox mistura ħajnejn in-nies. Dik min li nisla dan il-ħin? Sejla għandu grejbla xi assistenza. Isma' bil-ħar. Smajt jelli tal-kale, mux jgħassew taf. Ja. Naqqaċċaj, miskin. Iva, miskin. Tal-kale? Mela dak ilu ma jirsaqlaw? U mux kolla għamridu morru. Iva, bit. Bonzwa li kombi. Bonzwa, bit. Stennini, bit. Naxin għafu għol. Bonzwa, l-lejli t-tajjeb. Saxħa għar. Patist, għajja farajta t-soħra tal-axħar. U inti ma tiġi baqgħet ukoll. X'għandna mid-dinja? Ma rajtx tal-kaħli mhux għall-mara ta'. Grazzi. Grazie. X'għandek bżonn?
ادخل ادخل. ادخل بوجي بالقيدة بوجي. كم نشعر فيك الاسبريتية تعرفش عندنا بنوصل الكافيه. هل نزيد وفتتي غردة شغيان انتات خلصة نسيت جسمك سوسانة. سوسانة تاسكور لسا يا نفتغ ملا شنو سوسانة أهلي سوسانة شجابك تبزاش ما اللي تقفتك بين من الكلام تبزاش شور الزم كلش فيها كل خصيه بعد من مخي انا في سنة بالزامن استعدنا بسر للنومي وهذا كله سيهن الهو l'assistenza che non sega ma la fai ora lì guardi lì a te stasi io non fai co che nata l'assistenza che co già te do al viatco ma la fai sen sen non grebe ma occio o men giol fris fiden il kesha da co qual meski ba a jesh wahdu f'dayem wahdu mel mewtom mu hatta ktar li fuma da halfdik id dar dayem wahdu o naxse bidraha jata wahdu mandux i gagafu inni starraha la xoħobu hija kal muxek kandu jkun Mux u jirri t-salvanna ruħna. He, jirri t-salvati għu kon, ma n-nixxin għajdu. U dak, dak għal-ġenna zgur. Il-lejl it-tajjeb, kar. Għallik minn il-lejl it-tajjeb. Ferrali. Min għu r-raħal il-ġufni. Le, mux min għu.
Kemilek ma taraħ. Ma jirriċ jirani aktar bajmeħ. Ma li jatlu li jirriċ t'ila. Tiċ kem il-rabja. Għalli li ma jirriċ jaf bittarbija. Rrid nisib mezz kif neħles minna. Jinnitlu li ħaġa bħal di mish lesta li namela. Għad ma b'sart li sensi pruħi għada bħallin. Ma nafx għada bħad namel. Dak il-wiet jaħti. Il-wiet? Kollox kien jasaħħarni f'dak il-wiet. Nżiet id-velvin tal-werżieq għall-ħaxix aħdar. Kienet lejla sajfija. Rrid li ninżlu sal-qiegħ nett. Qal li jħobni. U ma kellux sabar jistenna biex jurini mħabtu. Beda jrosni miegħu. Jien qatt ma b'sart stajt insirhom daqshekk malajr. Qatt ma tgħallem ġejn fuq dawn il-ħwejjeġ. Ommi kienet dejjem tgħidli li t-tfal jiġu bil-vapuri. U kienu ħobbi ċajta bil-vapuri mimlijin trabi. Għax li lu kolek rabbeħ dak il-ħsieb. Imma hu kien ilu l-induna li mhux veru. U anke jien. Ħalli nlef il-kafe ieħor. Le, le, grazzi. Kol ma sirt nafu dawn il-ħwejjeġ. Sirt nafu hekk. Bħal ma jsir jafu kull ħadd. Minn dak li taħseb u timmaġina. Minn dak li tisma' le u lehem. Ħajti għadetni me bosta affarijiet, me bosta toru illi mhux punix. Sa minn dak jenar li sirt qassis intu ngħid li ħafna affarijiet huma differenti minn kif il-fatt huma. Rajt bosta s-laħleb, ta' kull daħs, ta' kull tobal. B'ċogħod minnhom ngħid illi huma tqal għall-problema tiegħek. Kont naħseb li jħobni. Issa li mħabba qatt ma tħarriġt fija. Ħlomta u xtaqta bla ma kont naf x'inhi. L-omm missier ukoll kont naħseb li jħobbuni. Jħobbuk inti, jħobbuk, ara ma taħsibx mod ieħor. Imma l-affarijiet huma differenti. Jiena rajt bosta żwiġijiet jitkissru u anki differenzi kbar bejn il-ġenituri u l-uliet. Ħafna żwiġijiet tfarqu proprju għalhekk. Biss minħar wara rajt żwiġijiet jirnexxu x'jaqblu bejniethom. Imma se rara sebbin
biex nura f'darhom. Għandek raġun, Benti. Imma nerġa' ngħidlek, ċinu tirudija kif ħobuk. Imma dan huwa l-mod li jistgħu jġibu ruħhom f'qatiet bħal dawn, għax huma ma talmux mod ieħor. L-eżistenza tiegħi, tiegħek, ta' kulħadd huwa mnisla mill-imħabba. U proprju dil-imħabba li għadri twassalna fl-art imwieda. Malix kien għandi minna jien din il-ħaġa. Il-ħajja Benti hija mimlija sorpriżi. Bil-fidi dawn is-sorpriżi nsejħulhom misteri. Inti temmen falla u xejn. Nemmen nfidu nkrejben u nħobbu. Imma bħalissa ma nafx fejnu. Bħalissa hija ta' dejk, Susanna. Iva hija ta' dejk. Għaliex Alla jkun għadejna l-aktar taf meta. Meta nkunu qegħdin imbagħtu. Mitlax, mhux se jħallina weħedna żgur. Imma ħallina billek ftit kafe. Sattek? Kontet naħseb fil-wiet. Il-wiet insir issa, Susanna. Tfittixxi l-għalbot minnek. Imma fitxu fikir nifsek. Fik it-tarbija li ġejja fid-dinja li inti b'tant ħerqa qed tistenna. Fija stess? Fid-nubi? Minn fuq s-isfel inħossni b'nizza. Inħares lejja, naran n-nbidel minn ġimgħa l-oħra, u kont nitqażżiż li lin-nifsi, ngħid jien medinba, jien dnibt, dnibt fil-wiet. Il-wiet m'għadux l-istess għalija, srid nistimerru. Min minnha ma dinibx, mhux kull dnubi ħalli. Xi forma fuqna. L-akbar tnubiet huma dawk li ma jidrux. Ma nies mhux hekk taħseb.
Annis mandumx mansir il-medin batarraħal. Mela imbżon il-nis ibda taħseb matiħor, Susanna. Tafx iħat najt jim bħalis. Għala tafx iħat naħseb. Għed naħseb min jaf il-nis xie għajdu fuqi. Xie ġidom jgħajdu? Int qassis, kulħadd iħobbok. Kulħadd jaf kemm it-raġel tajjeb. Ekku suppost. Imma n-nies jista' jagħti l-każ li mhux hekk taħseb. Għaliex jiena bqajt ngħix waħdi, m'inhiex miżewweġ bħalhom. Allura jista' jagħti l-każ li l-affarijiet ma jagħhomx kif kienu huma suppost. Imma taqsef, int ma tnibx bħali. Ma jidnibx minn ma jemmix, Susanna. Imma min jammetti li nidher. Ikun qiegħed jistqar li jemmen. Tinsiex, illi bid-dnubna irridu naslu għand Alla. Bejn il-kliem u l-fatti, bejnietna ma nafx rabta hemm. Alla jħobbli kulħadd kif hu. Kemm għandek fiduċja fil-Bedwin? Għandi fiduċja f'Alla l-imbierek. Għaliex Alla jasal li jaqra anke l-aktar qlub b'sin. Il-fatt li qiegħda hawn waħdi miegħek dal-ħin fil-qagħda li jien ukoll jista' jħasseb ħażin. Int konvinta li Alla qiegħed hawn jarana. U għalla kapaċi irratta il-qlub. Inti lejla sa torbota. Konfondix, għandi kamra, fujta. Minissa għalli torbot barra mxek. Betta ta' fil-lodu il-kelbabi dirit, jgħadu kontomu komissirek. U tara kif għadu għu buk. Minissa. Tista' ssakkar il-bieb ukoll. Grazie. Il-missieri. Ma rritajtlu biex jiġi. Issa tara x'ġej.
Ommi ma taf tagħmel xejnek ma tgħidx innisiri. M'għandix saħħa. U ma tfendix kelma. Imma bih qrib tagħha. Tħossha qawwija daqshu. U ma ta tieqaf tisimgħu. Leħena taftu li ħdaqshu. U sakemm ma toħodix kontra tiegħu. U jħallija titkellem. Mister Jemen, il-raġel maħluq biex jikmanda u l-mara maħluqa biex taqdid il-raġel u tiħi tfal kemm u ma taħritu u l-kab. Iskut issa, Susanna, toqgħodx ta' bint. Minn ferraq dek dal-lejl? Fejn irqad jagħti fl-ħażina? Dal-lejl raqdet taħt saqaf għal kulħadd. U kif għandha bżonn bħalissa? Tal-lejl raqdet għandi. Raqdet għandek? Tfajlak ilha tolqot għad qassis? Huwa sal. Raqdet għandi għad qassis. U raqdet tajjeb ukoll. Illum. U llum illum stenna li n-nies ħa jibdew jgħidu bija u bik! Illum ma nistenna x'inha. Nistenna. Mirek. Mirti għaj? Mirti għaj l-afdari tifla li ma bazzeċa l-ġiħa? Dan ta' fu daqsijiet? Li għamlet ħażin u ħażin ħafna? U kena missa kontent la' għalli għed li tajdu la' dan? Għax ġed għandek biex tfitta xil-kent tijek? Għax ma fitxitek xqabel? Forse kon tifħala għajnija ma tafx mannar? Ma tafx li minn jelaq mannar? Jista' jinħara. Iżda d-deb li għaddi minnar jissaffa. Dik, aħba, mux deb! U għenti għadek għalfettu għad tibki u kol, mux bil-fors tibki, għantek bieċa deb għaddejt, mux għak għallek dan. Bintek li għab bieċa deb, li għad t-saffa. Minn għatijak ma t-iċ t-insa li jinti missira, u issa aktar minn qabel. Jiemek ma impressjonarix, Don Grebel. Kif nista' n-impressjonar? Tridha tibqa' tiġġarra barra miftuħa l-perikli kollha. Isma' minni, il-aħħal ura ġodarek u tara kif kollox jissewwa. Bl-imħabba kollox jissewwa. Mhux nagħmlu nsiet issa. Ġieħa tarbija fid-dinja wara kollox. X'għedtiet! Erġgħid għax ma fimtek sewwa! Ma tħoss li din it-tarbija hija tagħkom ukoll? Tarbija tiegħi dunkri. Ekket, tarbija tijaj. Għazbis nafu da minni, baqalt il-niex. Ma tridniex nkun nafu. Jaw, inti taf da minni tarbija dunkri. Weġibni dunkri, taf da minni tarbija. Riftit li naf, huwa bizzejjed. It-tarbija hija ta' Susanna. U la hija tagħha hija tagħkom ukoll. Demkom, dem wieħed. Għas nisma bija marri dik it-tarbija, dik kull dik dub, u marri dix ta' t-saf ti għaj. Lebda tarbija mu għilt il-dub. Kulla biex għilt il-dub għallek t-laħħa ġodarek bl-imħabba kolla. Bħal kull tarbija oħra. Isma xie għan najlek. Najlek għek bħala qassis. Bħala qassis messek kellin uxort oħra. Tarbija leġittima dik li. Xie tfisser tarbija? Tarbija l-leġittima digli, u inti taf daqsi. Ej l-leġittima, fajn il-liġi. Mela l-liġi ma jiex tajba. Għal-alla mi jiex. Insomma, għanna fil-dinja tal-bledmin għed maġu. U l-bledmin nafu xjaqfu. L-ledek il-tarbija ma reġiex. Allora, xtu s-sugġerixi? Aħseb intu għahdek, xqed nis-sugġerixi. Marriċ ngħid dik il-kelma. Għax dik il-kelma hija proprju il-kelma li daħħal id-dnub taħt dan is-saqaf. Oh,
Di l'qalb li tek-tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixxenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn int fejn inti ibni li ħlomt fil-ili sbir mal-univers insewwa min għarek xejn ma fih fit-tixtieq kull fil-għodu ma dalam min fih fit-tixtieq fil-għaxija Stemma u jien ma narafix id-dandam ġewwa nejja u jien ma nifhimix ma ġeddidniex rebbiegħa fis-sajf ma nafx nistrih m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rih ix-xemx tal-għodwa Jaxewka tal-uġin U l-ħad ma najt l-lejla Ta' sigri ta' naxfi Li mid il-qalb li tek-tek Min aħir ma femet xejn Li mid il-qalb li tħabbat Min aħir ma tafal fejn Xinidi nit nejida Li riz għala marriħ Fejn id il-qalb muġuħa Just stay.